Fl-ewwel jum ta' Settembru, l-Istitut tal-Istudji Turistiċi Jerġa Jiftaħ il-bibien tiegħu biex jilqa' lil 179 student li se jagħmlu bejniethom 160 sessjoni prattika fit-tliet oqsma ta' studju li kellhom isiru fit-tieni semestru tas-sena akademika preċedenti iżda li ġew sospiżi minħabba l-pandemija. Il-ftuħ mill-ġdid tal-Istitut isegwi b'mod strett il-linji gwida maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa biex tiġi salvagwardjata s-saħħa ta' dawk kollha involuti. L-ITS ippubblika wkoll protokolli speċjalizzati li jmorru lil mill-linji gwida maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa biex jiġi żgurat ambjent ta' saħħa u sigurtà assoluta, kif spjega ċ-Chairman tal-Bord tal-Gvernaturi tal-ITS, Carlo Mikallef. Bħala Istitut edukattiv fit-Turiżmu aħna nassiguraw li l-istudenti tagħna segwu l-ogħla livell ta' protokolli li huma rakkomandati kemm mill-awtoritajiet tas-saħħa kif ukoll mill-MTA. Għaldaqstant qegħdin nesiġu li l-istudenti tagħna jieħdu l-aqwa edukazzjoni f'dan is-sens kemm għalihom għall-istaff tagħna kif ukoll għall-pubbliku li jiffrekwenta ristoranti tal-ITS. Waqt żjara f'waħda mill-kċejjen fejn se jsiru s-sessjonijiet, il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli enfasizzat li l-element prattiku huwa kruċjali fl-edukazzjoni tal-ospitalità li jipprovdi l-Istitut tal-Istudji Turistiċi. Għaldaqstant sa mill-ewwel ġurnata li jgħalqu l-iskejjel fuq istruzzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa, l-Istitut ħadem bisħieħ biex jipprovdi soluzzjoni għal din is-sitwazzjoni biex l-istudenti jirkupraw it-tagħlim prattiku mistenni mill-programmi vokazzjonali rispettivi. F'dan il-kuntest il-Union tal-Għalliema ħadmet bisħieħ ma' tim eżekuttiv tal-ITS biex tiżgura li l-protokolli u l-linji gwida jiġu implementati bl-aktar mod effiċjenti. Dawk l-istudenti li kien baqalhom sigħat ta' prattika x'jagħmlu fil-kċina se jkunu jistgħu jibdew jagħmlu dan minn għada taħt protokolli ċari u stretti li hemm qbil magħhom mal-MUT. Intant tul il-jum saret laqa virtwali bejn l-għadda dinija tas-saħħa u l-Ministri kollha tas-saħħa u tal-Edukazzjoni tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta, dwar il-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel. Preżenti għal-laqa f'isem Malta kien hemm bid-Deputant Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern, il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci.